Il-Ministru għall-Ekonomija, Intrapriża u Proġetti Strateġiċi Silvia Xkembri ħabbar li ser jibda jopera f'Malta ċentru ta' kompetenza ġdid. Dan ser ikun qed jiffoka fuq l-industrija tas-semiconductors b'kofinanzjament ta' 8 miljun euro, 4 miljun mill-Unjoni Ewropea u 4 miljun mill-Gvern Malti. Waqt l-ewwel konferenza internazzjonali f'Malta li qed tlaqqaq iżjed minn 100 delegat minn madwar id-dinja li jinkludu inġiniera, diretturi ta' kumpaniji u rappreżentanti mill-industrija, il-Ministru Xkembri qal li Malta għelbet il-kompetizzjoni minn pajjiżi oħrajn biex tikseb fondi lejn it-twaqqif taċ-ċentru. Il-Ministru Xkembri qal li bl-investiment dirett barrani u b'kollaborazzjoni mal-IMEC li huwa l-akbar ċentru ta' riċerka fl-Ewropa, akademiċi u ħaddiema mill-industrija ser ikollhom pjattaforma li tippermettilhom biex jikkolaboraw, jitħarġu u jaħdmu flimkien biex jiffokaw fuq l-avanzi fir-riċerka u l-innovazzjoni. Provdu funding dirett ukoll lil dawn il-kumpaniji tas-semiconductor industry kif ukoll ngħinu lil riċerkaturi li jkunu qed jistudjaw ukoll ġew pajjiżna sabiex ikollhom aċċess għall informazzjoni u għall funding biex ikomplu isaħħu r-riċerka tagħhom. Il-Ministru Xkembri fisser kif iċ-ċentru jkompli jinkwadra fil-viżjoni tal-Gvern lejn it-tkattir ta' ekonomija b'valur miżjud. Hekk kif fil-budget il-Gvern ħabbar 13 miżura ġdida li għandhom lan li jkomplu jelevaw l-ekonomija b'valur miżjud. Għalli dan inkludi tfassil ta' strateġija ġdida, immirata biex issaħħaħ l-industrija tas-semiconductors. L-industrija tas-semiconductors f'Malta tħaddem madwar 4,300 ħaddiem. Dawn jammontaw għal madwar 18% fost il-ħaddiema tal-manifattura. Hija responsabbli għal 30% tal-esportazzjonijiet kollha b'kontribut ta' madwar €1.2 biljon lejn l-ekonomija.